Il-Prim Ministru Robert Abela inawgura ċentru tas-Saħħa Reġjonali Ċensu Mowran, l-ewwel sptar sekondarju fuq il-Gżejjer Maltin li sar b'investiment ta' madwar 50 miljun euro. Dan iċ-ċentru diġà beda joffri 43 servizz tas-saħħa lil pazjenti mifruxa fuq 6 sulari mediċi u 3 tekniċi. Fost dawn endoskopiċi u operatorji, speech therapy, servizzi ta' fiżjoterapija, radiografija, tilqim u gastroenteroloġija. Servizzi terzjarji oħra offruti minn dan iċ-ċentru reġjonali se jkunu klinika speċjalizzata tal-kirurġija tal-fwiet u għall-ewwel darba f'pajjiżna klinika tal-immunoloġija. Permezz ta' din il-klinika, speċjalisti jistgħu iwettqu dijanjosi ta' kundizzjonijiet tas-sistema immunitarja. Dawn il-kundizzjonijiet jinkludu allerġiji u defiċjenzi autoimmunitarji. Fl-inawgurazzjoni il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-Gvern qed iżomm il-wegħda tiegħu li jressaq il-kura eqreb għan-nies u jagħti aċċessibilità aħjar għas-servizzi mediċi. Għalhekk Dr. Abela qal li dan l-isptar jifforma parti minn viżjoni usa għal modernizzazzjoni tal-qasam tas-saħħa f'pajjiżna flimkien mal-investimenti li qed isiru fiċ-ċentri tal-kura primarja, is-servizzi tas-saħħa mentali u s-sistemi diġitali mediċi. Il-kura tas-saħħa ma tinbenix biss fuq l-istruttura. L-istruttura, l-infrastruttura fiżika ċertament li hija parti importanti, imma hemm lil minn hekk ukoll. Tinbena madwar l-impenn tan-nies. Timpena madwar l-impenn tal-professjonisti u l-ħiliet u l-ispeċjalizzazzjoni tagħhom, kif ukoll madwar il-ħaddiema illi jemmnu f'dak illi jagħmlu u li jibqgħu dejjem iħarsu l-qudiem minkejja l-isfidi. Huwa rimarka kif Malta bħalissa tinsab fost il-pajjiżi bl-ogħla livell ta' fiduċja fis-servizzi pubbliċi tas-saħħa. Minkejja dan il-Prim Ministru sostna li l-Gvern impenjat li jibqa' jinvesti fis-settur tas-saħħa biex din il-fiduċja tkompli tiżdied. Fakkar li investiment fis-saħħa huwa investiment fil-futur. Temm isellem il-memorja tal-eks Ministru tabib Ċensu Mowran isem marbut ma' raħal ġdid u faħru għal kontribut qawwi fis-settur tas-saħħa f'pajjiżna. Semma wkoll l-eks Ministru tas-saħħa Chris Fearn li kien preżenti għal dan il-ftuħ uffiċjali. Il-Ministru għas-Saħħa Ġewett Abela qal li ċ-Ċentru tas-Saħħa Reġjonali Ċensu Mowran huwa proġett ħaj bħas servizzi li joffri huwa wkoll uniku għax joffri kollaborazzjoni ta' servizzi tas-saħħa fil-kura primarja, sekondarja u terzjarja. Fakkar fid-diversi stadji li għadda minnhom il-proġett. Meta ġejna biex illestu l-proġett, jiena moħħi mistrieħu b'kuxjenza retta li fl-interess nazzjonali u tas-saħħa pubblika il-Ministeru ma beża xejn jeżiġi, jiddeċiedi u jaġixxi sabiex ix-xogħlijiet pendenti jitlestew fl-inqas żmien possibbli u b'attenzjoni sħiħa għas-sigurtà il-liċenzjar. Il-Ministru Ġewett Abela saħaq li ċ-ċentru reġjonali huwa kruċjali sabiex l-isptar Mater Dei jkompli jifjorixxi bħala sptar tal-inpatients. Huwa qal li jinsab ċert li dan huwa biss il-bidu ta' żvilupp sabiħ għal ġid taċ-ċittadini ta' Malta.